Wasal iż-żmien li f'pajjiżna bħalma jsir f'pajjiżi oħra normali tibda tintrefa' responsabilità politika hekk kif għajnejn id-dinja jinsabu fuqna. Jekk le, pajjiżna kollu qed jirriskja ħafna. Waqt intervista fil-programm Net Live il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delia għallija ħasra li pajjiżna għandu grupp ta' persuni li qed jagħmlu ħsara lil pajjiżna u din il-ħsara tibqa' ssir minkejja li hemm affarijiet illi jistgħu jsiru. Mal-gvern għandu l-ispazju biex inaddaf minn ġo fih biex inneħħi lil min qed iħammeġ kemm lill-partit illi qed fil-gvern ma dak ma tantx jinteressani wisq jien, imma lil pajjiż. Il-Partit Nazzjonalista qed jistenna illi tintrefa' ir-responsabilità. Il-Partit Nazzjonalista qed jippretendi illi minnu ċar daqs il-kristall issa illi naqas illi d-dinja kollha qed issaqsih il-mistoqsijiet ma jibqax jgħid illi da ma ġara xejn, ma jibqax jgħid illi da business as usual. Sakemm business as usual ma tfissirx illi ħajjibqa' jigwadanja fin-negozju u kienet jirreferi għall-aħħar aħbarijiet żvelati minn grupp ta' ġurnalisti internazzjonali li kixfu kif Keith Schembri u Konrad Mizzi kienu qed jimmiraw li jwettqu kummerċ mal-kumpanija 17 Black, stejjer li jitfgħu akkużi ta' ħasil ta' flus u korruzzjoni u li fihom wieħed isib ukoll rabta ma' kumpaniji relatati ma' proġetti nazzjonali. Adrian Delia staqsa lix il-Prim Ministru jonqos milli jieħu azzjoni. U din hija triq perikoluża ħafna. Għax tista' twassal il-leħen li għandu Malta f'dak li hu il-Forum Internazzjonali jitneħħa wkoll. Meta ngħid leħen qed nitħadded fuq vot, qed nitħadded fuq l-artiklu 7, qed nitħadded fuq is-saħħa li għandha Malta sakemm tkun f'dal-klabb illi qed insegwu ir-regolamenti. Imma fejn qed nieħdu dan riskju? Dan kollu waqt li l-Kummissarju tal-Pulizija jibqa' ma jaġixxix. Ma jistax ikun illi waqt li xi ħadd qiegħed fil-gvern jaqla dawk l-ammont ta' flus minn dik l-attività mingħajr ma jagħti spjega tagħha. Mela obbligati illi kull solt illi inti tajt li ħa tagħmel jew li effettivament tagħmel trid tagħti rendikont ta' x'inhu mhux. Minflok ir-reazzjoni tal-gvern kienet li ma jħallix li jsir dibattitu fil-Parlament u jaljena lill-poplu bi kwistjonijiet oħra. Saħansitra semma kif igidba li l-poplu qed iħallas kontijiet irħas tal-enerġija u hawn staqsa min qed igawdi minn dan il-prezz fid-dawl tal-allegazzjonijiet serji li qed joħorġu fil-midja internazzjonali. Mhux jekk hemm xi ħadd qed jagħmel il-flus mill-kuntratti, mhux jekk qed nagħmlu din l-għażla biex xi ħadd jigwadanja. Id-diskussjoni għandha tkun x'inhu tajjeb għal Maltin. X'inhu tajjeb għal Maltin mhux biss għax qed ikollna l-aqwa alternattiva u l-irħas enerġija u da jirriżulta li mhumiex il-Maltin qed iħallsu irħas minn qabel għax da kollu niftakru għax il-Labor ħobb juża l-kelma mandat. Il-mandat għal-Labor fl-2013 kien jirkeb prinċiparjament fuq is-saħħa ta' enerġija irħas, dawl u ilma irħas, il-kont irħas. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delia fakkar li pajjiżna diġà għadda minn attakk wara ieħor minn pajjiżi oħra fuq is-servizzi tagħna u appella biex il-gvern ma jħallix li din tkun il-kawża li mill-ġdid jattakkawna. Għalli jekk dan iseħħ hemm fir-riskju eluf ta' postijiet tax-xogħol, riskju li jikber jekk il-Prim Ministru Joseph Muscat jonqos milli jaġixxi fuq dawk li qreb tiegħu fosthom Konrad Mizzi u Keith Schembri. Dan minn barra l-Ministru Chris Cardona implikat mill-ġurnalisti internazzjonali u korroborat mix-xhieda ta' żewġ persuni illi ltaqa' ma' min huwa implikat fil-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia.